persuna nafa ħafna ma qatt ma bsart ġifieri li dana nimmaġina saħħa tal-mument, però anke s-saħħa tal-mument mhumiex validi qatt, ġifieri m'hemmx raġuni jew ġustifikazzjoni għal xi ħadd li fis-saħħa tal-mument jiddeċidi li jitgħajjar jew jgħajjar lil ħadd ieħor, speċjalment meta mbagħad ikunu qed nattakkaw intrinsikament dal-valuri fundamentali tagħna alla ħares aħna fid-dinja tal-lum u aħna f'pajjiżna, pajjiż li aħna qegħdin nagħmlu mxiet il-quddiem f'kisbiet ta' libertajiet ċivili, nispiċċaw morru lura għal żminijiet idlam. Għal dawk kienu żminijiet idlam meta nattakkaw xulxin u naħsbu lil nisa huma xi forma li hija aljena għall-kumplament tal-umanità.